Tlet skemi fil-qasam tal-enerġija ġew mħabbra f'ġurnata mill-isbaħ fil-Barrakka ta' fuq. It-Tembnazzi kien eżempju ċar ta' kif pajjiżna jista' jagħmel użu ferm aħjar mir-riżorsi naturali. Dan osservah il-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi waqt li żvela li l-iskemi huma maħsuba biex il-familji jkunu jistgħu jinvestu f'enerġija rinnovabbli. L-ewwel skema hija dik għall-lotja fuq xiri ta' sistemi fotovoltaiċi. L-iskemi hija kofinanzjata mill-Unjoni Ewropea b'valur ta' 21 miljun euro. Għal din l-iskema se tingħata feed-in tariff ta' 22 ċentesmu għal kull unit iġġenerat għall-ewwel 6 snin u r-rata skont l-ispiża tal-ġenerazzjoni tal-elettriku fis-snin ta' wara. Il-konsumatur se jkun jista' jibbenefika minn 50% tal-ispiżi fil-pannelli sa massimu ta' 2500 euro. Dr. Konrad Mizzi qal li permezz ta' din l-iskema se jkun hemm injezzjoni ta' madwar 42 miljun euro fl-ekonomija, 21 miljun euro minnhom ġejjin minn fondi Ewropej. Dan fil-waqt li se jkunu qed igawdu aktar minn 8000 familja. Aktar minn 50 intrapriża Maltija huma mistennija li jipparteċipaw f'din l-iskema. Il-Ministru Mizzi ħabbar li l-Gvern qed iġedded żewġ skemi oħra. Waħda minnhom hija dik tas solar water heaters li tkopri sa 40% tal-ispiża totali sa massimu ta' 400 euro. L-oħra hija skema dwar roof insulation and double glazing li se tkopri aktar minn 15% tal-ispiża totali eligibbli sa massimu ta' 1000 euro. B'kollox hemm 600,000 euro fondi disponibbli għall-iskemi ta' roof insulation, double glazing u solar water heaters. Il-Ministru Mizzi qal li dawn l-inizjattivi għall-enerġija nadifa huma parti integrali mill-politika ta' dan il-Gvern u li permezz ta' tnedija ta' dawn l-iskemi, il-Gvern beda jaħdem biex minn issa iwettaq 3 mill-wedi elettorali tiegħu. L-iskemi se jkunu amministrati mill-Awtorità ta' Malta dwar ir-riżorsi u jibqgħu validi sal-aħħar tas-sena jew sakemm jintemmu l-fondi għalihom. Il-Gvern se jkun qed iħabbar il-pjani tiegħu marbuta mal-enerġija rinnovabbli sal-aħħar tas-sajf. Il-Ministru semma l-istatistika tal-Eurostat li fil-preżent poġġi lil Malta fost l-aħħar fil-lista ta' pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li jagħmlu użu mill-enerġija rinnovabbli fl-2011. Il-Ministru Konrad Mizzi u s-Segretarju Parlamentari Ian Borg ħabbru li jinsabu fi stadju ta' konsultazzjoni. Dan biex jaraw jekk fondi li għadhom disponibbli biex jintużaw f'dan il-pakkett finanzjarju ta' fondi Ewropej li għalaq din is-sena u li sfortunatament gvern preċedenti ma ħax azzjoni fuqhom jistgħux jintużaw għal pjan tal-gvern preżenti dwar l-enerġija.